Biex tkun żgurata l-ugwaljanza, il-Gvern se jkun qed jikkonsulta biex jibdel 4 liġijiet li għadhom jiddiskriminaw fuq bażi ta' sess. Ħabbret dan il-Ministru Helena Dalli fi żjara f'Manuċċa Child Care Center fiż-Żejtun. Kien spjegat li pereżempju koppja miż-żewġa li tiddeċiedi li t-taxxa tagħhom tkun maħduma separatament għandhom jiġu għal skop ta' taxxa ikkunsidrati bħala mhux miż-żewġa. B'hekk jirċievu formula ta' taxxa separata, dan hekk kif s'issa f'ħafna sitwazzjonijiet ir-raġel kien jitqies il-persuna legalment responsabbli u l-mara bħal donnu tingħata t-tieni post. Barra minn hekk fil-liġi Maltija fi żwieġ mara tista' żżomm kunjoma, tieħu l-kunjom tar-raġel jew iżżomm tagħha u fl-istess ħin tieħu ta' żewġa wkoll. Però ir-raġel f'dan il-każ m'għandu ebda għażla. Qed ikun propost li l-koppja tingħata id-dritt li tiddeċidi x'kunjom għandhom ikollhom huma u wliedhom. Liġijiet oħra li għandhom jinbidlu huma dwar il-ħlas lil xhieda, dan għaliex din s'issa tgħid li nisa li jiġu msejħa jiġdu ikollhom il-ħlas tagħhom ibbażat fuq l-istatus ta' żewġhom jew tal-ġenituri. Il-Ministru Dalli fissret kif proposta oħra hi bidla fil-liġi tal-Prokura biex din tkun valida għal perjodu stabbilit li jiġi mġedded. B'hekk peress li persuna li tingħata l-Prokura għandha l-poter li tamministra l-flus tal-persuna l-oħra, min jagħmel il-Prokura, ġeneralment mara lil żewġa, tkun protetta f'każ li s-sitwazzjoni ta' bejniethom tinbidel. Dalli saħqet li l-liġijiet iridu jirriflettu l-bidliet fis-soċjetà l-istess bħalma qed jagħmlu l-miżuri tal-Gvern. Fosthom ta' Child Care b'xejn li għamlet differenza kbira fil-ħajja ta' bosta familji, miżura essenzjali għan-nisa biex ikollhom l-indipendenza meħtieġa biex jilħqu il-potenzjal sħiħ tagħhom. Dan it-tibdil fil-liġijiet jimxi id fit ma' tibdil li l-Gvern diġà qed iwettaq fosthom fil-liġi dwar vjolenza abbażi tal-ġeneru, il-liġi tal-koabitazzjoni u l-liġi dwar l-ugwaljanza. Dejjem qiegħed jimbotta sabiex aktar ikonna ugwaljanza fis-soċjetà tagħna ħalli ma jkollniex diskriminazzjoni, ħalli kull persuna illi tgħix f'dan il-pajjiż ikollha l-opportunità li tilħaq il-potenzjal kollu tagħha għal ġid tagħha, għal ġid tal-familja tagħha u għal ġid tal-pajjiż.